Id-diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni solvit b'suċċess 98% tal-każi kollha li rċeviet matul is-sena li għaddiet. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield l-erba' filgħodu. Ġie spjegat li matul is-sena l-oħra daħlu b'kollox 23,090 rapport lid-diviżjoni. Il-maġġoranza tar-rapporti waslu permezz tal-app Clean and Upkeep tal-istess diviżjoni b'aktar minn 13,700 waqt li 7,000 saru bit-telefon u 1,900 permezz tal-email. Fil-proċess id-diviżjoni nnexxielha tiġbor ma' 29,500 tunnellata ta' skart li minnhom 9,000 kienu skart tal-kostruzzjoni. Ta' min wieħed jinnota li dan jirrappreżenta tnaqqis meta mqabbel mal-2024 fejn kienu nġabru 27,300 tunnellata, bil-maġġoranza jkun skart li nġabar minn ħalfar bitejja għal proġett ta' trakka. Ingħad li dan it-tnaqqis jixed l-impenn tan-nies li kollaboraw bisħieħ fl-isforz nazzjonali favur aktar indafa pubblika. L-app Clean and Upkeep kompli tisservi bħala għodda importanti ta' komunikazzjoni bejn il-pubbliku u d-diviżjoni, tant li fl-2025 ġew irreġistrati 1,899 utent ġdid. Sa dan it-tant tħabbar ukoll minn beda l-proġett tal-ġbir tal-kontenituri tal-BCRS bib mill-lokalitajiet inġabru iżjed minn 1,100,000 fl-ixkun sa tlieta. Il-proġett irreġistra wkoll mal-10,600 talba u 3,628 klient ġdid. Għal din l-inizjattiva li se tiġi estiża għal pajjiż kollu dalwaqt id-diviżjoni investit mal-200,000 €. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li l-ħidma sfiqa ta' din id-diviżjoni hi importanti ħafna għas-soċjetà kif ħareġ anke fil-jiem ta' wara l-maltempata tal-ġimgħa l-oħra. Tennet li dawn is-suċċessi ma sarux b'kombinazzjoni imma permezz ta' aktar investiment u kollaborazzjoni. Aħna ħanibqgħu insostnu, ħanibqgħu nappoġġjaw din il-diviżjoni għaliex nemmnu li mixin fi triq tajba, jiġduh ukoll il-kunsilli lokali li jieħdu servizz mid-diviżjoni tat-tindif u l-manutenzjoni u din hija diviżjoni li rridu nkomplu nsaħħu biex pajjiżna dejjem jidher aħjar. Tabru wkoll diversi proġetti ġodda li se jsiru fi żmien li ġej, fosthom sistema ta' smart bins u underground bins, kif ukoll aktar użu effiċjenti tal-intelligenza artifiċjali u kollaborazzjoni strutturata mal-Ministeru għal Għawdex biex il-benefiċċji jaslu għand kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield qal li l-Gvern se jkompli jsaħħaħ l-indafa pubblika favur kwalità aħjar tal-ħajja. Matul din is-sena irridu nkomplu nespandu s-servizzi tagħna fil-lokalitajiet irridu nżidu u ntejbu il-manutenzjoni, irridu nkomplu nwessu proġetti li għanna bħal per eżempju il-ġbir tal-fliexken minn in-nies li huma aktar minn 60 u vulnerabbli rridu nittestjaw l-underground bins, irridu nibdew noħorġu l-smart bins ukoll u għandna diversi proġetti oħrajn illi permezz tagħhom ikunu nistgħu fil-veru sens tal-kelma nkomplu nieħdu ħsieb pajjiżna kif jixraq. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni Ramon De Guara enfasizza l-importanza tal-investimenti li saru fl-aħħar żmien f'makkinarju mill-aktar avvanzat. Illum nistgħu ngħidu li aħna għandna l-aqwa għodda li teżisti, għandna naħseb wieħed mill-iktar pajjiżi fl-Ewropa li ras imbras għandna dan il-makkinarju li jista' jaħdem b'effiċjenza. Ovvjament hekk qed nżidu l-produttività u ntellaw l-istandards tal-indafa fejn suppost.